B'dawn iż-żjarat il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jkompli jfassal proposti għal kampanja elettorali, proposti li jindirizzaw il-ħtiġijiet tan-negozji. Dak kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li jagħmel fil-fabbrika ta' Dave's Food fl-Imrieħel fejn kellu l-opportunità li jara mill-qrib il-ħidma li ssir min jum għal ieħor. Fil-bidu ta' din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista ġie milquh mit-tmexxija ta' din il-kumpanija fil-waqt li tkellem ukoll mal-ħaddiema preżenti li spjegawlu x-xogħol kienu qegħdin jagħmlu. Id-diriġenti tal-kumpanija spjegaw li fl-uffiċċju qegħdin madwar 40 impjegat, iżda meta wieħed jikkunsidra l-fabbrika flimkien mal-ħwienet madwar Malta u Għawdex l-ammont ta' ħaddiema jaqbes l-400. Fil-fabbrika dirigenti spjegawlu illi jagħmlu madwar 600 prodott b'riċetti u l-packaging tagħhom. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa ferm impressjonanti li din il-kumpanija tagħmel varjetà kbira ta' prodotti, iżda fl-istess waqt semma kif huwa importanti li nindirizzaw l-isfidi tagħhom. Rajna anke l-ħidma tagħhom fil-produzzjoni u l-manufattura ta' diversi prodotti li qasmu fil-ħwienet tagħhom hija xi ħaġa tajba li inti tara mhux biss sempliċement negozju li jbih il-prodotti imma anke li jipproduċu jimmanufattura ċerti prodotti tiegħu li biex ikompli espandi r-range li għandhom il-fuq kważi minn 600 prodott differenti dik hija xi ħaġa impressjonanti. Tkellimna mal-ħaddiema, ovvjament tkellimna tkellimna fuq l-isfidi tagħhom, diversi sfidi li għandhom anke minn aspett kummerċjali ta' taxxa, minn aspett ta' ħaddiema workforce diffikultà biex issib anke ħaddiema lokali, u għalhekk l-ħsieb ta' wara dawn tip tal-qgħad biex nkunu nistgħu nibbażaw il-proposti tagħna il-programm elettorali fuq dawn l-isfidi biex nindirizzaw dawn it-tip ta' sfidi li għandhom negozji bħal dawn. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Dave's Food David Grech spjegalna kif ilu minn tfulitu espost għal dan in-negozju u kien propju madwar 13-il sena ilu li ddeċida li jiftaħ negozju li jimmodernizza il-grocer tradizzjonali. Investejna ħafna flus kemm tidħol teknoloġija because our businesses ħafna data savvy u xi ħaġa li qed nagħmluha fejn illum il-ġurnata fejn konna tinduru nipproduċu 600 prodott differenti li nbjagħu ħunet tagħna li jirranġja minn frozen foods għal ħelu li jiġi moħmi fuq riċetti tagħna stess għal repackaging ta' nuts li nkaljaw aħna u nagħtu l-flavoring aħna wkoll għal prodotti li qegħdin noħorġu ħunet tagħna. Bħala business jiena kważi nsanajt li twilit f'dal-business li beda way back in the 1980s kien maħutu li mbagħad evolva f'businesses oħrajn u fl-aħħar iddeċidejt li jiena noħroġ u nagħmel ħwienet partikolari. Intant għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kandidat Adrian Delija.